Jekk insellmulkom u nilqawkom għat-talb ta' Sbiħ-il-Jum, illum 11 ta' Lulju, festa ta' San Benedettu Abbati. Mulej iftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Alla u tal-aġeb mal-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-feħ il-blata salvazzjoni tagħna. Nersu quddiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-orjiet, tiegħu il-baħar xu għamlu, tiegħu l-art għax bideħ saret. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġ tiegħu. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nismellu dan in-nisel u jienet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla u tal-aġeb fil-qaddisin tiegħu ejjew nadurawh. Sawwart bil-għaqal liġijiet qaddisa, mgħallem ta' għer fis-sema, Benedittu għal-merti tiegħek bar wettaqna dejjem fid-dawl ta' Kristu. Bik tferrex b'mod tal-aġeb mal-art kollha ordni soċjali ġdid li l-poplu għaqqad u l-kulħadd ġbiet sabiex bil-ħlewwa joqgħod għalijiet imqaddes. Kemm ħielsa u kemm il-sira ġbarthom f'ġema' dix-xibli ta' Ġesu b'regola kbira u l-kol qalb waħda ingħaqdu qishom aħwa fit-talb u l-ħidma. Ibqa' mexxina ma' quddiem bejnietna id fit u brisq xulxin f'kull xogħol ta' fejda biex inħabirku ħinja u nagħtu semna għad-don tal-paċi. Seb lill-Missier u lill-waħdini tiegħu tifħiru qima lill-Ispirtu Santu li tawk bil-grazzi tagħhom glorja kbira fid-dawl ta' dejjem. Amen. Il-mulej tahom glorja bla twiem u għamilhom isem għal dejjem. Alla Alla tiegħi jint lilek ħerqan infittex. Ruħi bilaċ għalik imxennak jiena. Bħal artnix fa maħruqa bla ilma, għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek. Biex nitaxxak bis-seta u l-glorja tiegħek għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja. Xoftej xandru it-tifħir tiegħek, għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li semmen nintela u jannilek fommi b'xuftejn fir-rieħa. Meta mindut fuq friexi fik niftakar u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Għax int kont għajnuna għalija għaddel ta' ġben ħajk nanni bil-ferħ. Mijek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Il-mulej glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej tahom glorja bla tmiem u għamilhom isem għal dejjem. Għaddejja tal-mulej, birku l-mulej għal dejjem. Birku għamejja l-kolla tal-mulej il-mulej, faħruħ u għalluħ għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej, birku smewiet il-mulej. Birku l-mijiet kolla ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kolla il-mulej. Birku xemx u qamar il-mulej, birku kwikeb tas-sema il-mulej.
Birku xita u nida kollha il-mulej. Birku rjieħ kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej, birku bart u ksieħ il-mulej. Birku nida u borra il-mulej. Birku silġ u bart il-mulej. Birku ġlata u silċ il-mulej, birku ljili u ġranet il-mulej. Birku dawl u dlam il-mulej. Birku bera u sħab il-mulej. Ħadbirek l-art il-mulej, ħatfaħru u tolliħ għal dejjem. Birku montanji u għoljiet il-mulej. Birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ejjun il-mulej, birku ibħra u xmajjar il-mulej. Birku ħod kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej. Birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birku bejjem u imrieħel kollha il-mulej, birku u liet il-bnedmin il-mulej. Birek Izrael il-mulej. Faħruh u għalluh għal dejjem. Birku qassisin tal-mulej il-mulej, birku qaddejja tal-mulej il-mulej. Birku spirit u rwieħ tal-ġusti il-mulej. Birku qaddisin u intom ta' qalbhom-li il-mulej. Birku Ananija, Azarija u Mizael il-mulej, faħruh u għolluh għal dejjem. Imbirku l-missier u l-iben u l-Ispirtu Santu. Infaħruh u nolluh għal dejjem. Imbirek int mulej fil-wisa kollu tas-sema, ta' min jollik u sebħek fuq kollox għal dejjem. Għaddejja tal-mulej, birku l-mulej għal dejjem. Il-ħsieb ta' Alla jitennew bil-glorji, ferħanin fis-saltna tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu u t-tifħir tiegħu. Ħajifraħ Izrael bil-ħallik tiegħu u jitennew u l-Tzjon bis-sultan tagħhom. Ħajfaħru bisfil li sem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Għax il-mulej jitaxxak bil-poplu tiegħu u sebbaħ il-fkajrin bir-rebħa. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. It-tifħir ta' Alla ikun fuq fommhom u s-sjuf b'żewġ tixfar fidejhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastik lill-popli. Jorbtu bil-ktajjen islaten tagħhom bir-bit tal-ħadid il-gbarat tagħhom. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom. Dan ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Glorja l-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħbieb ta' Alla jitennew bil-glorja ferħanin fis-saltna tiegħu. Nitlobkom ħuti għal ħnina tal-Alla. Offru ġisimkom bħala vittma ħajja, qaddisa li toġob lill-Alla, b'qima spiritwali. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' moħħkom biex iseħħilkom tarfu x'inhi r-rieda tal-Alla, x'inhu t-tajjeb, x'inhu li joġob, x'inhu s-sewwa. Qalbu kollha ħabb il-liġi ta' Alla tiegħu. Qalbu kollha ħabb il-liġi ta' Alla tiegħu. Qatt ma tfixkel fil-mixi tiegħu. Ħabb il-liġi ta' Alla tiegħu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Qalbu kollha ħabb il-liġi ta' Alla tiegħu. Benedettu, raġel ta' ħajja mimlija bil-ġieħ, kien imbierek bil-grazzja u fismu. Imbierek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġi jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David qaddej tiegħu. Bħalma kiewiet fl-imoddi, fom il-profeti qaddisin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-pat qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef il-Abram missierna li jagħtina li meħlusin minn id-dejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli
għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu. biex tarraf il-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra ta' dnubietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-loli jiżjara tax-xemx tielam. ħajdawwal il-dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' slim. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Benedettu raġel ta' ħajja mimlija bil-ġieħ, kien imbierek bil-grazzja u fismu. Ħuti Jeżis, nollu bit-tifħir lil Kristu Alla l-Qaddis u nitolbuh il-grazzja biex naqduh tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. Ferħ kbir ngħidulu. Mulej int waħdek qaddis. Int trid tkun imġarrab bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Ħen għalina mulej Ġesu. Int sejjaħtilna biex inkunu l-kol perfetti fl-imħabba. Qaddisna mulej Ġesu. Int wissejtna biex inkunu l-merħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Dawwalna mulej Ġesu. Inġejt biex taqdi, mhux biex tkun moqdi. Għamilna qaddejja umli tiegħek u taħutna mulej Ġesu. Int id-dija tas-seb ta' Alla u xbija tal-essenza tiegħu. Atina li naraw il-wiċċ glorifikat tiegħek mulej Ġesu. Ejjew issa fiskiet irresqu talbina il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikkun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. O Alla intajtna l-San Benedettu Abbati, mallem, għaref fl-iskola tas-servizz tiegħek. Għamil inħobbu lilek fuq kollox u li nimxu b'qalb kbira fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr il-Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' San Benedettu Abbati. U biex nitħejju tajjeb għal dan misteru li l-lum qegħdin niċċelebraw u li qegħdin nofruħu koll għal Franġisk, Giuseppa Rosaria u Konsilja, ejjew nitħejju tajjeb għal dan misteru bli tolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U għall-intajtna l-San Benedettu Abbati b'mallem għaref l-iskola tas-servizz tiegħek. Għamel nħobbu lilek fuq kollox u l-nimxu b'qalb waħda fit-triq tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Proverbji. Ibni, jekk inti tilqa' l-kliemi u taħżen ġo fik il-kmandamenti tiegħi billi tagħdi widen għall-erf u tħalli lil moħħok jifhem sewwa. Jekk issejjaħ l-erf u tolli leħnek għal fema tajba, jekk tfittex l-erf bħal fidda u tħaffef għalih bħal teżor moħbi. Imbagħad tifhem il-biża' ta' Alla u ssib it-tarif ta' Alla. Għax il-mulej jagħti l-erf, minn fommu ġej it-tarif u d-den. Ħajaħżen l-għajnuna għal minu sewwa u tarka għal min jimxi bl-aħtija u ħares it-triqat tal-ġusti u jasses it-triq ta' twajbin tiegħu. Imbagħad int tifhem il-ħaq u s-sewwa u timxi f'kull triq li hi tajba. Il-kelma tal-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħ ar-ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Kull ħin imbirek il-mulej. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkolkomx għax tistħu. Kull ħin imbirek il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħini il-bniedem li jistken fih. Ejja wulidi isimgħu lili. Jiena il-biża' tal-mulej nallimkom. Kull ħin imbirek il-mulej. Ħares il-sienek mill-ħażen u xoftejk minn kliem il-qerq. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb, fittex islim u imxi warajh. Kull ħin imbirek il-mulej. Alleluja, alleluja. Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru qal lil Ġesu: Tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk. Issa x'imissna? Ġesu qalilhom: tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida, meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U l-kull min iħalli l-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Hekk dan il-Vanġelu jerġa' ifakkarna fl-essenzjal tal-ħajja tagħna.
Ġesu jerġa' jagħmel id-differenza bejn il-mentalità ta' did-dinja u l-mentalità ta' Alla. Ifakkarna li l-affarijiet ta' din id-dinja n-nies jaħsbu għalihom infushom għax id-dinja limitata żmien u l-ispazju, kollox jispiċċa, fil-waqt li fil-ħajja eterna jibqa' kollox. Però din ma tfissirx li aħna għandna nkunu kuntenti b'xi ħaġa li ġejja wara. Għax din l-għaqda ma' Alla ma hijiex xi ħaġa tal-futur, tas-sema, imma ħaġa li aħna msejħin ngħixu għalija mill-lum stess. U s-salm li għandna kemm qrajna l-aħħar vers li qrajna għallinna fittex islim u imxi warajh. U hemmhekk tagħmel ir-rida t'Alla, tagħmel ir-rida t'Alla meta int tfittex islim fil-fond tal-qalb tiegħek biex permezz ta' dak islim tinduna x'inhi r-rida t'Alla għalik. Għalhekk żgur li l-ħajja tagħna l-insana mhix ħajja li ma nkunux kuntenti, mhix ħajja ta' salib biss, mhix ħajja ta' diffikultà, imma ħajja ta' paċi fl-aħħar mill-aħħar dak li nixtiequ. Id-dinja tippretendi li tagħtina l-paċi. Naħsbu li jekk nakkwistaw xi ħaġa ħajkonna l-paċi. Nakkwistaw u ma nsibu xejn, forsi mmorru war. Però slim li jagħtina Ġesu mbagħad jibqa' għal dejjem. Aħna jekk inkunu nafu li jinser nixtri cooker li se jservini 10 snin, aħjar nixtri dak milli nixtri wieħed li nixtrih wara xahar ikolli narmih. L-istess jiġri fil-ħajja spiritwali. Nista' ninvesti f'affarijiet li jibqgħu għal dejjem u nista' naħli ħini u ġidi f'affarijiet li jintremew. Ejjew nitolbu fuq dan. Jew se nqumu bil-wifqa biex resqu talbna il-missierna tas-sema. Ejjew nitolbu għall Papa l-isqfijiet għas-saċerdoti għal dak kollha involuti fil-Knisja biex isibu aktar l-Ispirtu ta' Ġesu. Nitolbu. Illu qegħdin nagħmlu l-festa ta' San Benedettu li hu wieħed mill-patruni tal-Ewropa. Tolbuk Missier ħanin għall-kontinent li qegħdin ngħixu fih biex il-valuri nsara li fuqhom issawwar ma jiġux imwarba. Nitolbu. Jew nitolbu għalina l-koll biex kull wieħed waħda minna fuq l-eżempju ta' dawn l-qaddisin u anke fuq l-eżempju ta' Ġesu li qalna fil-Vanġelu nażlu l-affarijiet li jibqgħu. Nitolbu. Jew nitolbu wkoll għall pellegrini kollha li jiġu f'dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet iwresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulejqa l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Benedettu Abbati. Watina li bħalu nfittxu lilek biex niksbu d-doni tal-għaqda u sliem fis-servizz tiegħek. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom.
nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew missier Qaddis tajjeb taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 Mrej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej intilajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fi Franġisk, Giuseppa, Rosaria u Konsilja. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa l-Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li jintrid fija,
int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Dinja ħenna lina. Ħaruf tal-lam li tneħi b'nur. Danu il-ħaruf tal-lam. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Issa li rċevejna mulej ir-ran tal-ħajja ta' dejjem, fiċ-ċekon tagħna nitolbuk li fuq it-twissijiet ta' San Benedetto Abbati naqbduk bil-fedeltà fil-liturġija u nitħeġġu bl-imħabba għal-ħutna l-bnedmin. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.